Attakk fuq il-ġurnal Times of Malta u diviża bla limitu fil-konfront tal-Ministru Ian Borch u l-Customer Care ta' Kastilja. Kienet din l-ewwel reazzjoni tal-mexxej Laburista Robert Tabela għaċ-chats żvelati mis-Sunday Times brabta ma' racket tal-liċenzji tas-sewqan. Il-Prim Ministru b'mod surreali attakka lit-Times u jipprova jirredikola l-ħidma tal-ġurnalist Jacob Borch. Skoprew id-dinja llum jew għamlu x'investigazzjoni li skoprew xi ħaġa. Nibda billi ngħid li hija storja riċiklata li bdiet sentejn ilu b'investigazzjoni li saret mill-entitajiet u l-awtoritajiet tagħna. U l-awtoritajiet tagħna għamlu investigazzjoni kif kellhom jagħmlu fejn sabu li kien hemm allegati irregolaritajiet resqu lil persuni l-qorti aktar minn sena ilu, jiġifieri qed nitkellmu hawnhekk dak li suppost ġie żvelat illum fuq xi ħaġa li ilha quddiem tinstema' b'mod pubbliku miftuħ quddiem il-qrati tagħna għal aktar minn sena u fejn sabu illi l-affarijiet saru bl-aktar mod leġittimu. Il-pulizija allura ma resqetx il-ħadd. Sa issa tresqu l-qorti 3 persuni biss brabta ma' dan ir-racket deskritt bħala korruzzjoni istituzzjonalizzata tant illi minflok ħapassi fil-konfront tal-Ministru Ian Borch Tabela qed jibqa' jiddefendih. Lill-Ministru Ian Borch illi jidher b'mod mill-iktar ċar illi kien qed jagħmel dax-xogħol li huwa relatat ma' parti intrinsika tal-funzjonijiet tiegħu. Se ngħidlu iqaf għamel dak ix-xogħol. Meta indirizza lill partitarji tiegħu fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista waqt sessjoni Q&A Tabela ddefenda l-Customer Care ta' Kastilja kif ukoll tal-Ministeri varji fejn sostna illi l-koll kemm huma qed jagħmlu xogħolhom mingħajr ma jħarsu lejn kulur politiku. Imma mbagħad lil dawk l-uffiċjali ġewwa il-Customer Care Departments tal-Gvern illi għamlu xogħolhom biex jgħinu lin-nies bla ma ħarsu lejn il-kulur politiku, bla ma ħarsu. Iżda ċ-chats żvelati mit-Times juru biċ-ċar li kien hemm istanti fejn ċertu nies twarbu għal kollox għax ma kinux se jakkwistaw vot minn għandhom. Bħal pereżempju fil-każ ta' Ray Mizzi, ex-uffiċjal fil-Customer Care tal-OPM illi llum jaħdem mal-Ministru Michael Falzon. Iċ-chats juru iswed fuq l-abjad kif minflok qiegħda lil xi ħadd li ma kienx jaf x'kulur politiku insolentaħ u offendih mad-direttur tal-liċenzji ta' Transport Malta. Tal-aġir tal-Prim Ministru waqt l-attività laburista tal-ħadd kien ikkundannat minn bosta b'nies fil-Labor stess qed jgħidu li minflok kien ibes ma' dan l-aġir korrottu sistematiku qabel ħeġġeġ kemm lill-Ministru Borch u lil niesu sabiex jibqgħu għaddejjin. Intant il-Q&A kienet ikkaratterizzata minn mistoqsijiet preparati minn qabel buħud sansitra jaqraw id-domandi minn fuq il-mobile u oħrajn jeħlu fil-mistoqsija u jitolbu l-assistenza ta' ma' ġembhom biex inewlulhom il-mobile. Iżda, finalment, Robert Tabela temm is-sessjoni f'ammissjoni ta' falliment rigward il-linja nazzjonali tal-ajru tal-Air Malta. Fejn, fil-waqt li xeħet ir-responsabilità kollha fuq Gvern Nazzjonalista, ironikament nisa illi l-Labor ilu aktar minn 10 snin fil-Gvern u li ftit tax-xhur qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2017 b'ħafna pompa kienu qalu illi l-Air Malta għamlet il-profit. Iżda, fi kliemu stess, l-Air Malta kif nafu għallum se tagħlaq għaliex l-ebda riforma ma ħadmet. Tant riformi, ebda waħda minnhom ma ħadmet dik hija r-realtà. Francesco Catania, Għall News.